Il-Kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg qal li fil-jiem li ġejjin se jippubblika l-istudji dwar sistema ta' trasport tal-massa għalli fl-ewwel mitjum ta' Gvern Nazzjonalista jibda x-xogħol u sa tmiem l-ewwel leġislatura Malta jkollha l-ewwel linja prinċipali ta' sistema ta' trasport tal-massa. Intervistant fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Borg sostna li Gvern Laburista ilu 13 sena jistudja dan il-proġett u baqa ma xejn ħlif propaganda. Il-Kap Nazzjonalista refera l-artiklu fil-Gazzetta Malta Today u qal li kien ixxokkjat blittra li l-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin l-MDA batet il-Kummissjoni Ewropea dwar l-iskema li ħareġ il-Gvern tal-Housing Affordabli. Għalli din turi nuqqas ta' level playing field fil-waqt li akkuża lill Prim Ministru li qasam il-lobby tal-Iżviluppaturi meta skontu għażel li jaħdem biss ma' dawk fil-krikka tiegħu. Żied li b'riżultat ta' dan żviluppaturi oħra ma nataw ebda jnuna u ma jistgħux ilaħqu ma' kompetituri tagħhom. Għalli Gvern Nazzjonalista se jagħti l-opportunità lil kulħadd biex jaħdem u minnu. Dwar it-tnaqqis tar-rata tal-VAT tal-istabilmenti tal-catering minn 18 għal 7%. Dr. Borg qal li ma jistax jifhem kif skontu il-Prim Ministru ħareġ kontra tagħha meta l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien ippropona li jnaqqasha għal 5%. Żied jgħid li Gvern Nazzjonalista se jdaħħal sistema biex it-taxxa tinġabar minnu fih malli klient iħallas blipos. Huwa kritika lil Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana dwar kemm se tiġi tiswa din il-miżura għax qalli ta' żewġ ċifri differenti lil żewġ gazzetti. Sostna li l-maġġoranza tas-sidin tar-restoranti huma negozji żaru medji u ħafna minnhom negozji tal-familja. Għalli Gvern Nazzjonalista se jkun ta' spalla lihom u għalija ħasra li l-Gvern jaħseb li 3000 negozju tal-familja huma ftit. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll il-proposti tal-Oppożizzjoni ma sarux minn wara skrivanija iżda tfasslu minn nies għan nies u mirati biex jindirizzaw l-loli tal-ħajja u jisaħħu tħul tal-Gvern b'mod sostenibbli. Semma fost oħrajn il-proposta ta' Child Trust Fund biex jgħin l-tfal fil-futur u għalli minkejja li l-Partit Nazzjonalista jinsab fl-oppożizzjoni qed imexxi diskussjonijiet nazzjonali dwar miżuri bħal 4-day week u bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja.